you know, Bernadette Healy u, you know, seniors of Puerto Rico. Il-ġurnata tipika ta' xogħol tiegħi hija li ma li nitlu l-ewwel ħaġa fil-għodu hija naqraw il-logbook li jiġi id-dajri tax-ġara matul il-ġurnata. Naqdu l-appointment book, nimxu by appointment and appointment u naraw which dim residenti għandhom dim appuntament. U nippreparaw ir-residenti biex nieħduhom l-appointments. Jiena xogħli bħala r-rwol tiegħi huwa li għandi żewġ support workers taħti u ngħinhom delega l-appointments ta' residenti ta' bejn żewġ homes u nmexxi l-appointments accordingly. Sfidi ngħaddu minnhom. Naħdmu ġo dar residenzjali ta' saħħa mentali. Dawn ir-residenti għaddew minn passat ta' problemi u mhuwiex faċli tiddilja magħhom kuljum. Speċjalment meta ċertu residenti jkunu għaddim periodu ħażin u inti ġiet tkun hemm tikkal magħhom. Is-sodisfazzjon fih ħafna. Parti li residenti qegħdin integrawhom lura l-soċjetà huma japprezzaw ħafna l-xogħol li nagħmlu magħhom u jirringrazzjawna ħafna. U apparti jekk jingħalni xi sena u nofs naħdem għad il-kumpanija u ġod is-sena u nofs rajt ħafna differenza u l-progress tar-residenti kif imxew il-qudiem li hija sodisfazzjon kbira għalija. Il-parir nixtieq nagħti l-istudenti huwa li din hija linja tax-xogħol vera sabiħa. Jiena niġi minn background ta' psychology u mental health dejjem kienet interessani. Għalbidu vera kont nibżgħu ħa nidħol ġo din l-area ta' mental health, imma it's worth it ħafna.